Tal-li ġob kum tanaqdu maħna għal-programmi uħor propieta mill-wara kwinti. Uwa programmi tal-lamakum l-Federation of Estate Agents kif ukoll l-Homeowner Association fi aħna kull-jum neżaminaw dawk l-issues kurrenti li jkun hemm li affettwaw l-affarijiet tagħna fil-proprjetà. Kenna dil-pandemija tal-COVID kienu rriżultaw li kien hemm diversi nies li tilfu l-ġob ma setgħux iħallsu l-kirijiet u daw in-nies ħut minnhom ġew żgumbrat mill-appartamenti. Il-Gvern ta' Malta ddeċida kontrarju dak li ġara fil-maġġor parti tal-Ewropa li ma jgħaddix liġi li jipprojbixxi l-iżgumbramenti waqt il-pandemija. Aħna dirna tħanna fl-Ewropa biex nkunu bħal l-Ewropej. Jinserta jirriżulta li mhuwiex dejjem il-każ fejn jaqbel ċerti min-nies. Il-likel li konna qasamna konna kwistajna 5,000 ikla u fil-perjodu ta' 45 ġurnata bil-mod mod qishom xi 160 kuljum konna qassamlihom għal dawk in-nies li deredna l-iktar kienu fil-bżonn u fil-fatt insertajna diversi nis li kienu bil-ġuħ u jiexu anki fil-garaxijiet jew ma terzi. Kien hemm uħud minnhom fejn qalu nisma' illi xahar ma nikol ikel tajjeb għal dak. Kien hemm xi ħadd li qallilna uħud minnhom ilni ġurnata, ilni jumejn ma nikol. U għal xi raġuni oħra, l-istrutturi kollha ta' dan il-pajjiż ma rnexxux jilħaq daw in-nies. U rridu nibdew neżaminaw għaliex ma rnexxhom xadan nies. Għax din hija verità inkonvenjenti, di mhijiex ma taqbilx ma dil-mantar li qed ngħidu hekk kollox perfett u kollox under control. U aħna qed nissuspettaw li dan huwa l-każ. Daw il-każijiet jeżistu rajnihom bajnejna u grazzi għall-assistenza tagħkom li stajna nagħmlu differenza fil-ħajjithom biex tajnihom dik il-window ta' 45 ġurnata li nistajna nittimgħuhom u nissollevawhom parti żgħira mill-problemi li din nitfaċċaw bħalissa. U għodu magħna ħa nagħmlu commercial break. Tal-li bqajtu magħna, nkomplu semmet din il-parti tal-programm waqt li konna din nagħmlu dik il-kampanja li nqasmu li kien skoprejna li n-nus fqar homeless u vulnerabli ma kienx qed jilbsu il-maskri. U meta inti tkun vulnerabli ma tkunx daqshekk b'saħħtek daqs kemm ikun ħadd ieħor. Il-bżonn li tilbes maskra hija importantissima. Kien hemm rispons sewwa għamilna appell min jista' jgħinna biex id-dar joqgħod iħed ilna naqra maskri u l-aħħar donation li kellna kienet ta' Doris Patch, right, li hija membru waħed mill-membri oriġinali tagħna. Tatna donation ta' mit maskra, right? U Doris għamlitom il-maskri naqra heavy duty li huma triplaj, jiġri da' tlet layers għandu mhux snejn, huwa washable, jiġri da' mal-li tużah titfaw fil-washing machine, titfa' nofs qabż detol fil-washing machine, u meta toħorġu ikun tajjeb biex terġa' tużah, tista' tużah għal ħafna żmien. U kontrarju għall-oħrajn li għandhom dawk li għandhom id-nejk di taqbad wara rasek. Jiġri di tpoġġija fuq wiċċek, hekk, u żżomm rasek m'għandekx dik il-ħaġa li tixbet. U din hija għal min jibżek iktar minn ħadd ieħor għax għandha tliet layers. L-oħrajn li kellna kellhom two layers kienu ħfief għal sajf xorta jaħdmu, imma di taħdem iktar. Qegħdin jingħataw b'xejn għal min bżonn, għad fadalna 100 minn daw u għad fadalna 200 mill-oħrajn. S'issa b'kollox qassamna 900 maskra. Għad fadalna 300 oħra u da kur ma tidu tagħmlu jekk għandkom bżonn tidu tkunu persuni vulnerabbli u m'intomx qegħdin f'pożizzjoni finanzjarja li ppermettilkom li tmorru tixtru dawn l-affert. Hemm in-numri tal-Homeowners Association wara ħin ta' xogħol 27 418 0 36. Il-mobile fejn tistgħu tibgħatu SMS 794466888 tuna isimkom u l-indirizz fejn tridu il-dibatonkom bil-posta. U għandkom l-email homeownersmalta@gmail.com. Għal dawk in-nies li jixtiequ jgħinu finanzjarment, aħna ma neħdux flus bħala prinċipju ma mistux flus bidejna, imma tista' tibgħatulna xi tbolol. Aħna meta nimpostawhom dak jiġuna 30 cents kull wieħed il-bolla li nagħmlu fuqhom. Jiġi jekk tidatejnuna biex inwasluhom, rajt kemm tibatulna naqra bolol,
biex aħna nwaħħlhom fuq l-envelopes fejn daħlu l-maskra. Daw kollha jiġu maħsulin bid-diżinfettant u mbagħad nisprejhom bl-alkoħol u nagħlquhom ġo kaxxa siġillata għal sija biex l-alkoħol jagħmel l-effett tiegħu ġi meta jaslu għandkom ikunu sterajn. Jekk tistgħu tixtruhom u m'għandkom bżonn, jekk jogħġobkom titolbu mniex, għax aħna dawn qegħdin għal min għandu bżonn u m'istax jaffordhom u hemm ħafna ħafna nies. Il-tieni suġġett li nixtiequ nabdu huwa naqra importanti għax hemm dak it-tender li ħareġ għal Energy to Waste Plant ġo l-Mata. Issa da x'ifisser? Dan ifisser jekk il-reġija jista' jiruna ritratt. Da ħajamlu impjant fuq xi ħaġa iktar minn 30 tomna il-Matap. U l-iskart domestiku u xi skart oħrajn ħajjieħu u jiġi maħruq hemmhekk ħajjet tieħed hemm u jinħaraq u konna ġibna mappa l-aħħar darba fej indikajna ir-riħ meta jonfoħ maestral li huwa kważi 90% tar-riħ kollu ta' Malta fej jiġi. Fej jolqot, jiftaħ 45 degrees friħ qawwi u 90 degrees friħ baxx. U da jaqbad kull raħal l-isfel minn Burna Armrat u Salina. Iġi l-irħula li ma jkunux affetti wettwati bil-majistral u ma Burna Armrat, Buġibba Awra, San Pawlu Baħar Xemxija melliħa. Forsi l-Manika twajntu fiħa wkoll. Imma minn hemm l-isfel, kull raħal f'Malta jiġi affettwat. U għaliex interessana. Għax meta ħna qbadna tender u bdejna naraħ u dawa dokument enormi. Ġo fih aħna fehmna li t-teknoloġija li qed ifittex il-gvern biex jagħmel hija tal-conveyor belt. Dak jgħidulu stair rail. Iġi da jinta faż-żibel fuq conveyor belt tal-ħadid jgħaddi fuq nar. U jinħaraq. Hemm żewġ problemi b'din it-teknoloġija. One hija antikissima. Antika ħafna ħafna ħafna. Tu jgħidu x'jgħidu ma tinħaraqx totalment. Rajt xi da jkollu tħaħen li joħorġu u tagħmel hemm tagħmel filters u dawk il-proċess mhuwiex tal-aħħar. Right? U da 20% minnu ma jikkonvertiħx. Jiġi dawa u pjanat li ħajarħu 200,000 tonnellata fis-sena. Aħna naħsbu li ħadd titla' viċin l-400,000, imma aħna ħadu figuri ta' gvern. 20% ta' 200,000 tonnellata hija 40,000 tonnellata ta' skart tossiku li ma nħaraq sewwa u rridu niddisponu minnu. U allura tiġi d-domanda jekk il-gvern qed jgħid laħħihom fuq 360 miljun, għaliex xorta ħa nispiċċaw b'40 tonnellata ta' skart tossiku li xorta ħajkollna nitfgħuh ġol Mataf. U din hija problema. U aħna użajna l-kontatti tagħna, tkellimna ma' enġiniera, prinċipalment Awstrijaċi u Tedeski, u għadnilhom intom ġo pajjiżkom x'tagħmlu. U risposta kienet ċar u rejnihom it-tender ta' gvern u da daħħu. Allu dik teknoloġija ta' żmien il-brodu. Di tarka aħna llum il-ġurnata hemm fluelized bed. X'iex fisser di? Da jkun hemm ramel speċjali li jkollu kontent u li ta' silika li huwa ħġieġ. Rajt isaħnuh sakemm jiġi kważi jdub dar ramel, jiġi qisu lava. U mbagħad jitfgħu iż-żibel ġo fih u da jinħaraq totentant jaħraq in-nar li l-materjal jinkiser fil-components kimiċi tiegħu dak li ngħidulu il-tables tal-elements, tal-elementi, the table of elements. Jiġifieri, jekk ikollok xi ħaġa perikoluża bħal cyanide gas li huwa magħmul minn hydrogen, carbon, oxygen u nitrogen, bħala cyanide tieħu nifsu joqtlok, nifs wieħed u joqtlok. Imma meta jmur ġo dan-nar da joħroġ il-hydrogen għalih, il-carbon għalih, il-nitrogen għalih u l-oxygen għalih. U daw l-elementi waħedhom ma jagħmlux ħsara. Mhumiex perikolużi, huma meta jkunu kombinati ġo combustion li mhijiex tajba. Issa, fl-Ewropa kollha di t-teknoloġija m'għadix tintuża, ħadd ma jixtri minnhom daw, allura ħana tiġi diddo li ħajkun hemm 360 miljun ħanhom fuqhom biex ixtru xi ħaġa li ħadd ieħor ma jridx li warrab minn pajjiżu
għalix ma nistrux l-aħħar teknoloġija jekk di tant ħadkom perikoluża li d-duħan tagħha ħajgħaddi fuq Malta kollha. Alright? Imbagħad hemm Bożilli ieħor li huwa ferm iktar serju. Aħna tkellimna ma' min kien jassessa daw il-loans f'isem l-Unjoni Ewropea. U taf x'qalulna no hope in hell that you're gonna get EU finance for this type of technology because it is outdated technology. Jiġifieri da il-gvern ħajħroġhom il-360 miljun jew minna li ħajġibhom minn dal-proġett tal-EU fejn ħajkollhom ir-renewables. Right? Għax din hija importanti biex nifhmu, fil-perjodu aħna fejn ħa niġu riċessjonarji, right? U tant ħajkun hemm bżonn intervent ta' gvern biex iwaqqaf il-kollox statali tal-ekonomija, da 360 miljun. Mhux aħjar jiġu miljun, mhux aħjar daw jixtru l-aħjar teknoloġija għax da tender defettus. Jien ma nafx min qed jagħtih il-pariri il-Ministru, imma żgur mhuwiex l-iktar bidem brillanti li kien hemm fil-klassi ta'. Right? Li qed jħajġeġ il-gvern, tiftakru għadek it-telefon system tal-istoweġer li kien hemm fis-sebgħinijiet, xtajna sistema tal-telefon, minn flok ġdida second hand. U kont taqbad it-telefon, tisma' ħamsa minn nies jitkellmu. Minn flok dak il-bidem ti titkellem. Qed nitkellmu eżatt fuq l-istess ball li sar dak iż-żmien, da mhux b'xejn ħajatu lna da nixruh bil-flus. U mhux ħankun eliġibbli għall-fondi u mhux ħajkun sejf għalina. Li l-ħula kollha l-isfel minn San Pawl il-Baħar dad dduħħan ta' dal l-impjant antik ħajgħaddi minn fuqhom u kollu valenus u dioxins. Biex aħna nkunu sejf, irri jkunu dar. Aħna tkellimna ma' kumpanija li bew 20 impjant lil-Ċina dal-aħħar. U minn da bjawlhom, iġi ċ-Ċina li jxtru l-imbarazz, xorta nsistgħu li ġu pajjiżhom ikollha tkun l-iktar teknoloġija moderna u l-iktar teknoloġija nadifa għall-ċittajiet tagħhom. Right? U għal daqstant ieħor aħna ma jidilniex li għandna bżonn nesponu il-poplu Malti għal dan it-tip ta' periklu. U ma nkunux eliġibbli għal fondi tal-Unjoni Ewropea. Ma nistgħux naffordjaw bħalissa da somhom ta' flus jekk mhux ħajġu minn barra. U barra jiffinanzjaw biss teknoloġija ġdida. Grazzi tal-li bqajtu magħna, niġu aħna t-tielet parti tal-programm li għandna proprjetà minn wara il-Quinti. Konna din nitkellmu fuq il-Waste Energy Plant. Il-gvern qed jipproponi impjant li jiswa 360 miljun biex ikun hemm impjant ġo l-Matab li jaħraq l-iskart domestiku u x'iskart ieħor ħajkollu input ħajjaħraq 200,000 tonnellata fis-sena u skont ir-rapporti li qegħdin niċċevu 20% minnu mhux ħajkun konvertit, ħajjibqa' ġmamar u affarijiet li huma tossiċi. 20% ta' 200,000 tonnellata huma 40,000 tonnellata li ħajjerġa' jintifgħu l-Matab. Li aħna ma rajniex fit-tender, alright, kien x'ħadd għamel dak li joħroġ minnu. Mela diġà qegħdin nindunaw li t-teknoloġija li hemm ġo dan it-tender hija teknoloġija outdated kważi ta' żmien id-dinosawri. Fej literalment iż-żibel jinħaraq fuq katina. L-impjanti il-ġodda mhux hekk jagħmlu. Għandhom fluidized bed, jiġda jaqbdu ramel li saħnuh sakemm jiġi qsu lava. Iħaltuh, iż-żibel ġo fih u jinħarraq totalment. Tant ikun jaħraq li l-affarijiet perikolużi jsiru gassijiet li ma jibqgħux perikolużi. Jerġa' jmorru lura fl-elementi naturali tagħhom. U dak li jifdal, dak imbagħad hemm impjant ieħor tista' tqabdu miegħu. Li jipproċessah għax dak li joħroġ minn hemmhekk ikollu il-metall li ġo fih dejdulhom minn non-ferrous metals, l-aluminium, iż-żink, ir-ram, il-litium. Mhux imbilli nasbu li n-nies jabdu l-batteries u jmorru jitfawhom ġo fejn dispulbetri. Il-maġġor parti tagħhom ġo dasbin, ġo żibel imorru, u daw ħajmorru ġo l-inċineratur. Jiġifieri l-importanza li dejjem aħna nixtru l-aħjar teknoloġija li għall-iktar avvanzata l-iktar sejf, da bħalma tixtri air conditioner. Ma tmux tixtri air conditioner ta' 30 senilu, tixtri tal-aħħar li iktar effiċenti
u għandu filter iktar dak u jaħdem fuq il-Wi-Fi, mhux hekk qegħdin il-conditioners tal-aħħar. Da sa rapport f'Ġunju 2008. Li huwa l-aħħar rapport li aħna nifhmu li saru fuq waste to energy in Malta. U sar minn Sigmund Bomer, Mohamed Dali Sejdi, Joseph Strubenvol u Hans-Jörg Zertz. U da kien funded minn flus tal-Unjoni Ewropea u l-Ministru tal-Affarijiet Rurali u tal-Environment. U spjega dak li derlu li kellu jisir. Waqt li t-teknoloġija kienet dik it-teknoloġija antika fej jaħar uż-żibel fuq katina fuq conveyor belt. Iż-żminijiet inbidlu. It-teknoloġija nbidlet u nerġgħu nirrepetu. It-teknoloġija li din jipproponi jużaw mhijiex eliġibbli għall-finanzjament mill-Unjoni Ewropea. Jiġi f'dan il-perjodu ta' rikupru li ħajkonna wara dil-pandemija u għandna sentej kważi ħames snin li mhux ħajkunu feliċi għalina, fej kull solt li għandu gvern ħajkollu jgħottax mhux qed jiġbor it-taxxi li jixtieq li jkollu, li wieħed jonfod għall-flus u ma nkunux eliġibbli għall-fondi ta' Ewropea hija mhix xi ħaġa intelligenti. U jeżistu diversi kompanija fl-Ewropa li huma leaders tal-Ewropa li jipproduċu dan l-impjanti. U dak li joħroġ mill-impjanti, għax inti trid li dak li joħroġ mill-impjant totalment ma jkunx iktar problema. Jiġi separat u jintuża da għandu valur kommerċjali, anke daw li jarmu l-computers. Tafu l-ġo computers hemm id-deb. Taf li minn dal-waste tista' tirkupra d-deb u l-fidda u l-platinium u l-iridium li huma metalli prezzjużissimi ħafna. Mela nerġa' nirfgħu fuq il-matab 40,000 tunnellata fis-sena li jkun tossiku għax ma jkunx inħaraq kif kellu jinħaraq. U allura wieħed hemm bżonn jieħaf, jieħu pass lura u dan it-tender jiġi aġġastjat għall-iktar teknoloġija moderna li teżisti llum. Mhux kwalinkwe teknoloġija li nfisu, l-iktar li qed jixtru llum pajjiż Ewropej li jmur jixtri x'qed jixtri, qed jixtri da ta' 30 sen ilu jew qed jixtri l-aħħar li ħareġ. Għax dawk itħaħen, dawk fuqna ħajġu, u aħna rridu li ma jkunx hemm duħan. U t-teknoloġija tal-lum jistax l-istess tat-teknoloġija ta' 30 sen ilu, jekk aħna ċans neħelsu miskar domestiku kollu u l-matab ma jkomplix jimbena, forsi anki jihdu mill-affarijiet tal-matab u jħarquh, dak aħjar ikun għalina. U meta jkollok kwantità ta' flus kbar bħal daw, right? Il-parir li qed nieħdu aħna mhumiex qed jaqblu ma' dan li qed jgħid il-gvern. 90% ta' Malta hija downwind minn dal-impjant meta jkun hemm il-majestral. U 90% tar-riħ ta' Malta huwa majestral jew tramuntana. Ġidan għandhom interess fih x'qed jiġi dal-impjant, right? L-irħula kollha l-isfel minn San Pawl il-Baħar is-Salini u Bulmarrat. U nerġa' ngħidu xi ħaġa li qiegħda tinkwetana. Għax dak li qed jgħid il-gvern qed jirriżultana li forsi ma kinux raw dak kollox li kellhom jaraw. Ngħaddu għal suġġett ieħor. Il-gvern ħapassi li minħabba li tal-Covid inti tikollok l-arja. U suppost dawk li tilgħu fuq il-xarabankijiet jilbsu maskra. Il-problema bil-basis ta' Malta jekk ir-reġgħet tista' tella għandna x'isu li dawn m'għandhomx twieqif il-ġenb li nfetħu. Jiġifieri jekk ħajdaħlu daw ir-regolamenti li mhux ħajkun hemm air conditioner fuq ix-xarabank, speċjalment fis-sajf, mela jiena suġġerixxi li jdaħlu dak il-ħġieġ għand min jaf jagħmel it-twieqi u jagħmlu nofsu ħġieġ tieqa tinfetaħ biex kif konna fi żmien l-antik tiftaħ it-tieqa u tidħol l-arja. Imma li tistenna li fl-isħana tas-sajf ħajtilgħu nies fuq xarabankijiet. Alright, u mbagħad mhux ħajkollhom twieqi li jista' jiftħu l-arja mhijiex xi ħaġa raġonevli. U s-soluzzjoni ta' di hija sa ħaġa sempliċi ħafna. Il-ħġieġ kollu jinqata'. Anki l-perspex, anki l-plastik, anki l-bulletproof u anki tal-mirja. Mela jaqtawhom, iwaħlu rejl u kien hemm tieqa
li tislejde ġo kull tiqa li jem u titkun tiqa kbira biex anke meta tkun wieqfa x-xarabank jista' jgħaddi l-arja minnha. Kien hemm ixhu ieħor li nkwetana nara, konna semmejna diversi drabi, kwotajna l-Trump, kwotajna l-Dr. Frank Portelli u kwotajna diversi studji fuq il-kwinin, ħajdro, qed jużaw ħajdrokloroksi kwinin u il-World Health Organization kienu qabdu xi kumpanija li ħadd ma sema biha. U di qegħdin jgħidu għamlu studju u qalu li mhux veru il-kwinin, hydrocloxy kwinin, iktar jagħmel ħsara milli jagħmel ġid. Kienu qabdu kif għattilkom kumpanija żgħira li ħadd qatt ma kien sema biha, da qegħdin jgħidu għamlu studju kbir fuq maġġor parti tad-dinja kellhom data enormi minn diversi starijiet. Uġi publikat dan l-studio fil-ġurnal Lancet, li huwa ġurnal Ingliż li huwa eminenti ħafna. Meta x-xjentisti t-tobba do jiċċekjaw id-data ta' din il-kumpanija, ir-riżulta li sabu ħafna inkonsistenzi. L-ewwel net f'dak l-studio li saru fl-Awstralja, ħafna mill-isptarijiet li kwotaw li kienet jieħdu sem f'dan ir-riċerka, meta ċemplu l-mosaqsum, għallu ma jafu xej bija. Right? Il-uħut minn nis l madru tal-kumpanija, uħet minnom jikteb artikli najdlu adult content, ma nafxandu xaqsam bil-medicina, u rriżulta li ħafna minnu ma kien xekkirit l-informazzjoni. Ġifiri, fil-qċata tal-pandemija, fejtant kellhom bżon li il-medicina biex issalva l-ħajiet kienet reliable u riċerkata, rriżulta li ma kienieċ. U di ħarġet mill-World Health Organization. U kull darba tiħarsu mill-viċin kif aġixxiet il-World Health Organization f'dan il-każijiet, qed ikun hemm domandi kbar li qegħdin jitilgħu. Dan huwa soġġett li aħna ħarsu lejh iktar mill-viċin. Grazzi tal-libqgħajtu magħna. Narawkom ġo program li jmiss.